Budget onest, ġenwin u soċjali msejjes fuq l-aspirazzjonijiet tas-settur u tal-stakeholders kollha. Budget bl-akbar nefqa soċjali fil-pajjiż u l-akbar budget li qatt ingħata fis-settur tad-diżabilità. Hekk iddiskrivit dan il-budget il-Ministru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn sostniet li l-allokazzjoni din is-sena kienet ta' 58.5 miljun euro fil-waqt li s-sena d-dieħla se titla għal aktar minn 63 miljun euro bżieda ta' 4.5 miljun euro f'sena. Farrugia Portelli qalet li l-budget huwa prova ċara li dan hu gvern bruħ soċjali li għalih ir-riżorsa umana tibqa' priorità għax iwieżen lil dawk li għaddejjin minn sfida jew li għandhom xi diżabilità. Tkellmet dwar ir-riforma tal-assistent personali fejn saħqet li il-bażi ta' kollox. Semmet l-importanza li persuna b'diżabilità minflok tispiċċa f'xi home tista' tibqa' tgħix ħajja indipendenti fil-komunità bl-għajnuna ta' persuna tal-fiduċja tagħha li tgħinha fil-ħtiġijiet. Għal dan il-għan, Gvern Laburista qed jinvesti 5.2 miljun euro f'din il-miżura, żieda ta' miljun fuq l-2022. Farrugia Portelli saħqet li riforma mhux biss weda elettorali ma hija konferma li Malta trid twettaq il-prinċipji tal-Konvenzjoni għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità. Dwar din ir-riforma tkellimna wkoll mal-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support Oliver Cicluna. Riforma bdejnija fil-fatt matul din is-sena, però xi ħaġa sabiħa li ħarġet fil-baġit ta' din is-sena kienet il-fatt li żdied il-fond allokat għall-assistenta personali li żdied minn 4.2 miljun għal 5.2 miljun. Dan huwa baġit li kull sena naraw żieda fih, ovvjament se jsarraf fajnuna għal persuni b'diżabilità l-familjari tagħhom biex ikollhom assistent personali. Inħares il-qudiem biex inkomplu nimplementaw issa is-sena d-dieħla din ir-riforma. Farrugia Portelli spjegat kif il-Carers Grant se tiżdied b'487 euro fis-sena u għalhekk se tkun qed titla l kważi 5,000 euro. Dwar il-pensjoni tad-diżabilità qalet li issa din se tiżdied bi 17 euro u 39 ċenteżmu fil-ġimgħa. Hija sostniet li l-Gvern se jkompli għajn lil dawk il-ġenituri li uliedhom jattendu għal terapija minħabba d-diżabilità tagħhom. Qalet li l-kreditu fit-taxxa ta' dawn il-ġenituri mill-200 euro introdotti s-sena l-oħra issa se jitilgħu għal 500 euro fl-2024 għal kull tifel u tifla b'diżabilità. Dwar il-persuni b'kundizzjoni mentali severa l-Ministru spjegat li dawk l-applikanti li jkollhom mill-inqas 50 kontribuzzjoni tas-sigurtà soċjali tul ħajjithom issa se jkwalifikaw għal pensjoni tal-invalidità. Tkellmet ukoll dwar il-kumpens għal vittmi ta' thalidomide li twildu b'diżabilità minħabba li fis-snin 50 u 60 ommhom kienet ħadet din il-mediċina li minn ħafna pajjiżi kienet irtirata. Semmiet li l-Gvern se jkun qed jagħti kumpens totali ta' 3 miljun euro lil dawn il-vittmi. Il-Ministru Farrugia Portelli semmiet il-1.8 miljun euro investiti mill-Aġenzija Support li fost l-oħrajn se tejjeb numru ta' ċentri ta' matul il-jum, il-modernizzar ta' numru ta' ċentri kif ukoll il-bidu tal-bini tad-dar Respite f'Ħaddingli. Tlabna lill-Ministru timraħ ftit dwar il-fatt li dan il-budget huwa wieħed ġust u ħajtaken għal persuni b'diżabilità. Huwa ġust għaliex jilħaq l-aspirazzjoni tal-persuni b'diżabilità li kienu l-stakeholders stess parti minn dan il-budget. Ħafna minn dak li smajna tul il-budget kienu idejat, xewqat tal-persuni b'diżabilità infushom, investiment l-ikbar wieħed li qatt sar fis-settur ta' diżabilità b'aktar minn 63 miljun euro li hija żieda ta' 4.5 miljun euro fuq is-sena ta' qabel. Sa dan it-tant semmit ukoll il-miżura li taqa' direttament taħt l-Awtorità ta' Malta l-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur li se tgħin lil bdiewa Maltin fil-ħidma tagħhom. Qalet li minħabba li mill-2026 il-qudiem skont regolament tal-Unjoni Ewropea iż-żamma tar-records se ssir mandatorja se jkun iffaċilitat il-proċess li bih jinżammu r-records elettroniċi mill-bdiewa prodotti għal protezzjoni tal-pjanti biex bekk tissaħħaħ is-sorveljanza kontinwa li tagħmel l-awtorità fejn jidħlu l-pestiċidi billi tiżdied l-effiċjenza fl-identifikazzjoni tal-użu ħażin ta' dawn il-prodotti b'informazzjoni li tkun aktar aċċessibbli u korretta.